Il-briju tal-karnival beda ġimgħa qabel fil-Ħamrun. It-toroq hawn diġà mtlew bil-kuluri, kostumi, sfin u mużika. Fil-Ħamrun qed ikun organizzat karnival fuq skala iżgħar u dan biex it-tradizzjoni ta' din il-festa ta' briju tkompli tissaħħa. Ħaġa sabiħa hija li nara laqdiet tagħna jipparteċipaw, laqdiet tagħna bħalissa mit-tfal, iż-żgħażagħ anke min-nies tal-kumitat qegħdin jaħdmu fuq karrijiet għaliex kull laqda qed tagħmel karra tagħha. Flimkien mal-karrijiet, il-pubbliku se jkun jista' jgawdu wkoll minn sfin u attivitajiet tat-tfal li se jsiru l-ħadd. Fl-istess ħin, il-Culture Hub fil-Ħamrun qed jospita wirja speċjali dedikata lill-istorja tal-karnival. F'din il-wirja l-viżitaturi jistgħu jaraw kostumi antiki li ntużaw matul is-snin flimkien ma' ritratti tal-passat li juru xeni u momenti memorabbli. Is-Sindku tal-Ħamrun Christine Sammut spjega li din l-inizjattiva ttaqgħet il-passat mal-preżent u tagħti l-opportunità li l-pubbliku japprezza kemm it-tradizzjoni kif ukoll il-kreattività moderna tal-Karnival Malti.